Il-Kummissjoni Ewropea qed tipproponi li torganizza ħidma ta' ħarsien u salvataġġ fil-Mediterran. Din id-deċiżjoni ttieħdet wara traċedja ta' 2 ta' Ottubru f'Lampedusa, meta hu maħsub li mietu madwar 300 persuna marqa. Il-Kummissarju Ewropew Cecilia Malmström qalet li l-operazzjoni ta' salvataġġ għandha tkun mifruxa mal-Mediterran kollu minn Ċipru sa' Spanja sabiex tinterċetta l-migranti. Sostniet li se titlob ir-riżorsi kollha meħtieġa biex jkunu salvati mijiet ta' ħajjiet u l-ħidma ta' salvataġġ se tkun imexxija mill-Aġenzija li tħares il-Frontieri Ewropej, il-Frontex. Hekk kif spiċċat id-diskussjoni bejn il-Ministri Ewropej għall-Affarijiet Interni fil-Lussemburgu, il-Ministru għall-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali Manuel Mallija stqar li Malta ser tagħti s-sapport kollu lill-Italja dwar it-twaqqif ta' task force. Din it-task force ser tara kif se jkunu stabbiliti relazzjonijiet aħjar mal-Libja u s-sistema ta' rikonoxximent ta' ażil biex tingħata aktar protezzjoni fil-pajjiż. Barra minn hekk it-task force ser tara kif organizzazzjonijiet kriminali fil-Libja stess jistgħu jiġu mrażna u kif jista' jkun hemm sorveljanza aħjar fil-Baħar Mediterran. Importanti li mill-kliem ngħaddu għal-fatti. Għadna importanti li ovvjament meta jkollok traġedja bħal di id-diskussjoni dejjem tqum, imma importanti wkoll li s-solidarjetà tagħna bħala Unjoni Ewropea. Għadna din mhix problema ta' Malta, din mhix problema tal-Italja, din hija problema tal-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Din hija problema fejn iridu juru solidarjetà biex dawn il-problemi partikolari kull stat membru jerfa' ir-responsabilità u l-obbligi tiegħu. Il-Ministru tal-Intern Taljan Angelino Alfano wkoll qabel ma dan il-pjan tal-Kummissjoni Ewropea u stqar li kellu jsir aktar sabiex isalvaw aktar ħajjiet. Alfano sostna li issa jmiss lill-Unjoni Ewropea li tgħin fil-kontroll tal-immigranti. Intant nhar l-erba' l-Kummissarju Malmström se takkumpanja lill-President tal-Kummissjoni Ewropea José Manuel Barroso fi żjara li ser jagħmel f'Lampedusa.